Inselmulkom u nilqawkom fit-triq fħal qormi triq Dun Ġwan Ċilja. Propja aħna ġanello nafu, Għatek jafu, da. So, għemmu nafu jek, naraw jek jafu. U naraw minnu, eżatt. Taf minnu Dun Ġanello Ċilja? Naf, ma nafu. Għat ma smajt. Kien hawnhekk, kien kappillan ilu ħafna. Grazzi. Don Gerard Frendo. Ġanello Ċilja. Post li kien xie ċiprid minna ħejja minn xċert imma. Bil-suppost fej għammur. Ma bordat dil-kun, minna u meħal ormi. Minna ormi, imma minna għalija kien xaħġa. Tas minn l-assedju xaħġa kien ċiprid jgħab xkien. Ejja. Naf li kien fi żmien il-gwerra. L-wahda gwerra. Il-gwerra ta' żmien il-torok u L-assedju l-kbir. l-assedju l-kbir, għax weħlet li, sorry. L-assedju l-kbir. Iva safaru ħajjin! Għana raġaw ġew il-ħajjin! Il-lapuki! Iva safaru ħajjin! Xajt iktar. Raġaw ġej il-ħajjin! Il-lampukej! Ma nafux taħi. Le, tafu Mandekx ideja? Xej. Emmi jedna rajbena. Dal-assis. Għannu vjen għazadni għomt. Fiex hint mela? Jif memx xejn, jif fl-4 jif fil-6. Ullum fiex qomt? L-lum fil-5. Le, Xej. xej, ma għandix ideja. Mit għalik da, mit għalik. Meta għalija. Ma għandix ideja. Nara Jista' jkun ħallija. kien jiġi mill-biet minni. Le, ma nafux. Int maħa ormi? Ejja. Mit għalik da. Kiku ma kienx hemm ma u xint. Ma nafux. U kiku int? Tumut għal-pajjiżek bħal Dun Ġanello Ċilja? Għajdinna ftit punti saljenti fuq Dun Ġanello Ċilja. Dun Ġanello Ċilja li ma kienx qormi, kien bil-birgu. Fl-1560 sar bada joħsib il-parroċċa, 3 snin għax ma kienx hawn kappillan, 3 snin wara sar kappillan. Hemm żewġ punti saljenti fuq. L-ewwel waħda hija li fl-1563 kif sar kappillan beda l-ewwel reġistru parrokjali. Dan naturalment kien konformita mal-Konċilju ta' Trento. Difatti jsibu f'Malta dak iż-żminijiet kollha bdew tista' tgħid. Dik l-ewwel ħaġa. Sentej wara mbagħad faqar assedju kbir. Issa, billi Sant'Irmu u fejn hemm il-Belt Valletta, dak iż-żmien kien jagħmlu parti mit-territorju ta' Ħal-Qormi. Dun Ġanello ħass li postu kellu jkun mal-parruċċjani tiegħu biex ngħidlek għax ħafna Qormin, soldati Qormin kienu appuntu f'Sant'Irmu u anke wkoll il-fatt li kienet fil-parroċċja tiegħu. U serva Sant'Irmu tul l-assedju ta' Sant'Irmu kollu kemm hu u miet hemmhekk. Ġie maqtul, probabbilment miet l-aħħar ġurnata jew l-aħħar jumejn għax hemm min raħ biex jibrixku betta fidu eċċetera. Jġielet u mbagħad wara, meta mbagħad wara waħda mill-atroċitajiet ikun jagħmlu dak iż-żmien. Saddu xi nies qatawlu rashom barra tafawhom fuq il-baħar u wieħed minnhom għarfuh minn makkjatura f'saqajh. Illum għandna triq msemmija għalih u triq oħra msemmija l-orrew ta' Sant'Irmu. Mela jiena Dun Mario Manġon, Arċipriet San George. Jiena Dun Karist, l-Arċipriet ta' Ħal-Qormi San Bastjan. Tafa l-istorja ta' Dun Ġanello Ċilja? B'xi mod jgħidu insomma. Dak kien kappilana hawnhekk fl-rib l-1565 snin tal-assedju u fil-ġlied tal-assedju insomma ta' ħajtu Sant'Irmu. Dun Ġanello Ċilja kien il-kappillan ta' Ħal-Qormi illi ta' is-sem tiegħu fi żmien l-assedju l-kbir. Kieku kont fiċ-ċirkustanzi, kont mur Sant'Irmu intu? Illum naħseb ngħidlek le fiċ-ċirkustanza dak il-ħin naħseb kont imur bħalhom ma illum ma ħsux li mu bħalissa. Naħseb kieku jiena kont minn floku veru tirrikjed ċertu kuraġġ imma naħseb kont nidħol għall-isfida u kont nagħti wkoll is-sem tiegħi. Intu l-kappillan tal-parroċċa l-oħra, ħbieb? Ejwa, trabbejna flimkien it-tnejn mis-siġġieri, ġifieri. Jiena il-Dun Mario l-Arċipriet ta' San George nafu sewwa, it-tnejn li aħna ġejjin ukoll mill-istess parroċċa. U min għandu l-aqwa festa? Issa dik għajwix bu għannis biex jien.
Is-siġġiewi. Għax aħna u s-siġġiewi fl-imkien tali. Naturalment il-festa tal-Qormi ta' San Bastian hija festa kbira u sabiħa, però f'ħal-Qormi isiru żewġ festi kbar u naturalment mingħajr waħda minnhom żgur li ħal-Qormi ma jkunx dak li hu. Għaddi messaġġ il-kappella l-ieħor. Tajjeb. Namlu d-dieta t-nej l-aħjar. Namlu d-dieta t-nej l-aħjar. Il-Arċipriet ta' San George ngħidu żewġ affarijiet, fuq nota umoristika ngħidu tinsiex li inti demmek Bastjanis għax il-familja tiegħu tappartieni għal San Bastian, imma ngħidlu wkoll keep up the good work.